Riħ, xita u temki saħ dawn huma l-elementi li se jkomplu jiddominaw matul dawn il-jumejn hekk kif jidher li jista' tħallna sew fl-ispirtu tal-miliet blajnuna u koll tal-elementi naturali. Fil-fatt minn din il-ġimgħa bdiet inħass sew il-kesħa sinonima ma' dan iż-żmien tas-sena hekk kif issa deħlin lejn l-aħħar xahar tas-sena. Diċembru, ix-xahar tal-miliet. Iżda minkejja l-ħalbit tax-xita tal-aħħar jiem Novembru għadu ftit lura biex jilħaq il-kwota tax-xita tax-xahar li hija dik ta' 89 mm. Tmiem il-ġimgħa wkoll mistenni jkun ikkaratterizzat minn ħalbit iżolati tax-xita u rriħ mill-majistral. Ir-riħ mill-punent majistru mistenni jilħaq forza 4 għal 5 u se jippersisti sa sbieħ il-ħadd waqt xi drabi idur mill-majistral tramuntana. It-temperatura ta' matul il-jum mistennija dvarja bejn 18 u 16 grad Celsius dan kif tkun qrib it-temperatura medja massima għal Diċembru li hija dik ta' 17.2 gradi Celsius. Matul il-lejl it-temperatura se tvarja bejn 13 u 12 grad Celsius. Madankollu r-riħ mill-majistral jaf jagħmel it-temperaturi jinħassu aktar kisħa, speċjalment matul il-lejl. Ħarsa ħafifa lejn l-ewwel jiem ta' Diċembru turi kif nhar it-tnejn l-ewwel ta' Diċembru mistennija tirritorna ftit xemx iżda l-jiem ta' wara mistenni temp iżjed instabbli bil-possibilità ta' aktar ħalbit tax-xita birrat. Intant Ottubru naqas milli jġib biżejjed xita biex jaqbes il-kwota tax-xahar apparti minn hekk skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku Ottubru kien ftit iżjed frisk mis-soltu.